Is-Sibt tas-26 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 10, versi minn 17 sa 24. F'dak iż-żmien, it-72 reġgħu lura ferħana jgħidu: Mulej, ix-xjaten ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek. U qalilhom: Iva, jien kont narah li x-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw, tajtkom is-seta li tirfsu fuq sriep u skorpjuni u li telbu kull qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Madankollu, mhux b'dan ifirħu li l-ispirti joqogħdu għalikom, imma ifirħu għax għandkom isimkom miktub fis-smawiet. F'dak l-istess ħin, Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu u qal: Infaħrek missier, sit is-sema u l-art, għax in dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom l-ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf min hu liben ħlief il-missier. Anqas min hu l-missier ħlief liben u dak li lilu liben irid jarrafulu. Imbagħad dar lejn id-dixxipli u qal lilhom weħedhom: Ħenjin l-għajnej li jaraw dak li qegħdin taraw intom, għax kif ngħidilkom jien, ħafna profeti u slaten rridu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Tixtieq tkun taf il-ħsibijiet ta' Alla? Ġesu jirringrazzja lill-missier tas-sema talli wera lid-dixxipli l-erf u l-għarfien tiegħu. Xi tgħidilna t-talba li talab Ġesu dwar Alla u dwarna nfusna? L-ewwel nett tgħidilna li Alla hu kemm il-missier kif ukoll il-mulej tas-sema u l-art. Imma fl-istess waqt hu wkoll mimli tiba, imħabba u jagħti każ tal-ħtiġijiet tagħna wliedu. It-talba ta' Ġesu tinkludi wkoll twissija li s-supervja tista' żommna il-bogħod mill-imħabba u l-għarfien ta' Alla. X'jagħmilna b'nuqqas ta' għarfien u għomja għal ħwejjeġ ta' Alla? Ċertament, is-supervja ta' meta naħsbu li nafu ħafna, l-indifferenza u l-bruda f'qalbna, u r-ras qibsa tagħna li jħallu l-Alla u l-saltna tiegħu il-barra minn ħajjitna. Is-supervja hija l-erq ta' kull vizzju u l-akbar influwenza tagħna li twassalna biex nidimbu. Hi l-ewwel taħkem il-qalb tagħna, tagħmilha kiesħa u indifferenti lejn Alla. Hi wkoll talqilna moħħna għall-verità ta' Alla f'ħajjitna. X'inhi s-supervja? Hija l-imħabba żbaljata tagħna nfusna għad-dannu tal-oħrajn u ammirazzjoni esaġerata tat-talim li wieħed għandu u tal-importanza tiegħu innifsu. Inti jum li biżżejjed li tara fix-xejn tiegħek quddiem Alla u kemm hu jista' jimlik bil-għerf tiegħu u jgħinek tikber fl-umiltà li jixtieq minnek u li toġbu.
Mulej, għatini l-umiltà u s-sempliċità bħal ta' tfal. Għatini wkoll is-safa tal-fidi biex inkun nista' inżomm ħarsti fuqek, mimlija bil-ferħ u l-konfidenza lejn l-imħabba kollha ħnina tiegħek. Neħili kull dubju, biża' u attitudni superva li jistgħu jfixkluni milli nirċievi il-kelma tiegħek fiduċja u b'sottomissjoni umli lejk. Amen.